F'tentattiv biex jevita li pajjiżna jispiċċa fil-lista l-griża, il-Gvern qed jikkonsidra jitlob estensjoni ta' 6 xhur qabel joħroġ ir-rapport Manival. Il-Journal Times of Malta żvela li din il-possibilità kienet diskussa internament fil-kumitat li twaqqaf apposta biex jiġġieled il-ħasil tal-flus u l-iffinanzjar tat-terrorizmu. Pajjiżna għandu żmien sa' Ottubru li ġej biex jindirizza n-nuqqasijiet fil-qafas tal-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus. Jekk le, hemm ċans kbir li Malta jkun l-ewwel pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea li jispiċċa fil-lista l-griża. Professjonisti fil-qasam tas-servizzi finanzjarji qalu li l-konsegwenzi ta' pajjiżna jispiċċa fil-lista l-griża ikunu katastrofiċi hekk kif isir diffiċli ħafna biex setturi tas-servizzi finanzjarji u l-gaming jibqgħu joperaw minn Malta. L-istess ġurnal qal li l-Gvern diġà ngħata estensjoni ta' 3 xhur. Fil-fatt ir-rapport finali tal-Manival kellu joħroġ f'Lulju, iżda ingħata estensjoni għal Ottubru minħabba li faqet il-pandemija tal-COVID-19. Il-mira tal-Gvern f'tentattiv biex jevita ħsara li ġib magħha l-grey listing ili jkun hemm estensjoni ta' żmien magħruf bħala Enhanced Follow-up Procedure. Essenzjalment din tfisser li l-pajjiż ikun taħt skrutinju akbar iżda mingħajr it-tikketta li ġib magħha il-lista l-griża. Fost l-iktar nuqqasijiet serji mir-rapport tal-Manival hemm il-qafas dajjef tal-Pulizija biex tiġġieled il-ħasil tal-flus u n-numri żgħar ħafna ta' prosekuzzjonijiet ta' dan ir-reat. Skont ir-rapport tal-esperti tal-Manival f'Settembru li għadda, l-awtoritajiet f'Malta ma jidhrux li huma kapaċi li jassu u jieħdu passi f'każi ta' ħasil ta' flus, tixħim u korruzzjoni. Pajjiżna spiċċa taħt il-lent internazzjonali wara li ministri uffiċjali għolja tal-Gvern Laburista inkixfu fl-iskandlu tal-Panama Papers fl-2016. Sena u nofs wara, il-ġurnalista li l-aktar l-investigat każi ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus, Daphne Caruana Galizia, inqatlet b'karozza bomba.